L-ewwel ta' April jimmarka l-10 roħs fil-prezzijiet tal-fjuwil fit-3 snin ta' Gvern Laburista. Fir-roħs imħabbar mill-enemed id-diesel se jorħos b'6 ċenteżmi kull litru u bekk il-prezz se jinżel minn €22 għal €16 ċenteżmu kull litru. L-unleaded se jorħos b'4 ċenteżmi biex minn €32 jinżel għal €28 ċenteżmu. Dawn il-prezzijiet se jibqgħu stabbli sa 30 ta' Ġunju ta' din is-sena. Stqarrija mill-Ministeru tal-Enerġija u s-Saħħa innotat kif dan ir-roħs huwa xhieda tal-politika ta' stabbilta ta' dan il-Gvern fejn fit-3 snin il-prezzijiet roħsu għal 10 darbiet. Stabbilta li tippermetti lin-negozji u l-familji jippjanaw l-ispejjeż tagħhom bil-quddiem. Dan b'kuntrast mal-politika adottata mill-aħħar Amministrazzjoni Nazzjonalista fejn il-prezzijiet kienu jvarjaw xahar b'xahar.